nitolbu. U Alla, Inta kull sena tfakkarna fil-jum tal-konsagrazzjoni ta' dan it-tempju qaddis tiegħek. Isma' t-talb li qed nagħmlulek u għatina li hawnhekk naqduk dejjem b'qalb safja u niksbu fidwa sħiħa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien, Salamun wieqaf quddiem l-altar tal-mulej bil-ġemma kollha ta' Iżrael qudiemu, fetaħ dirajh lejn is-sema u qal: Mulej, Alla ta' Iżrael, ma hemmx Alla ieħor bħalek, la l fuq fis-sema u lanqas hawn isfel fl-art. Inti li żżomm sħaħ il-patt u l-imħabba tal-qaddejja tiegħek li jimxu qudiemek qalbhom kollha. Imma tassew li Alla se jagħmar fuq l-art? Ara, la semma lanqas l-ogħla smawiet ma jisewk, u wisq anqas din id-dar li bnejt jien. Għati widen għat-talba tal-qaddej tiegħek u għat-tħannin tiegħu, Mulej, Alla tiegħi. Isma' ħalajta u t-talba li l-qaddej tiegħek qiegħed jagħmel quddiemek illum. Lejl u nar ħajkunu għajnejk miftuħa fuq din id-dar, fuq il-post li għalih inti qed. Ismi ikun hemm biex tisma' t-talba li l-qaddej tiegħek qiegħed jagħmillek dan il-post. Isma' mela it-talb qumli mal-qaddej tiegħek u tal-poplu tiegħek Iżrael meta jitolbuk f'dan il-post. Ismagħha int minn fejn tagħmmar mis-sema għadti widen u aħfer. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien: kemm hija għażiża d-dar tiegħek, Mulej tal-Eżerċiti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-Mulej, nanni ferħan b'ruħi u ġismi lil Alla l-ħaj. Sal-asfur isib fejn jammar u l-ħuttafa issib il-bejta ħdejn l-altari tiegħek. Hemm min qiegħed iż-żar tagħha, Mulej tal-Eżerċiti, Sultan u Alla tiegħi. Ħenjin dawk li jagħmlu f'darek huma jfaħruk għal dejjem. Ħares u Alla tarka tagħna, ħares lejn is-Sultan il-midluk tiegħek. Għax jum wieħed fit-tempju tiegħek aħjar minn 1000 jum f'post ieħor. Aħjar noqgħod fuq l-għadba ta' dar Alla tiegħi milli nagħmar fit-tinet tal-ħżiena. Tieni qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korinti. Ħuti, intom il-bini ta' Alla, skont il-grazzja li tani Alla bħala bennej għaqli, jiena qed il-pedament. Ħadd ieħor jibni fuqu, imma jqis kull wieħed kif jibni fuqu. Pedament ieħor ħadd ma jista' jqiegħed li f'dak li ġat qiegħed. U dan u Ġesu Kristi. Jibni xibni dak li jkun fuq dan il-pedament, deb, fidda, ħaġar prezzjuż, injab, ħuxlief, tibel, ix-xogħol ta' kulħadd għad jidher. Il-jum għad jurreħ u n-nar għad jikxfu u jipprova x'iswa x-xogħol ta' kull wieħed. Jekk il-bini li wieħed ikun bela żomm sħiħ, min jagħmlu jieħu ħlasu. Jekk il-bini jinħaraq, ħlasu jitilfu. Iżduwa salva, imma jkun għadda minn ġonnar. Ma tafux li intom tempju ta' Alla u li l-Ispirtu ta' Alla jagħmar fikom. Jekk xi ħadd jeqret it-tempju ta' Alla, Alla jeqret lilu, għax qaddis u t-tempju ta' Alla li huwa intom.
il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju Mqaddes skont San Luqa. Dak iż-żmien Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-traqat tagħha. Mela ikun hemm raġel jismu Zakkew. Dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u kien għani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba fil-folla billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri l-quddiem tela matina selvaġġa għax minn dik in-naħa kien se jgħaddi. Ġesu kif wasal hemm ħares il fuq u qallu: Zakkew, Isa, inżel minn hemm, għax illum jeħtieġli niġi għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan leqgħu għandu. In-nies meta raw il-koll bdew igengmu bejniethom u jgħidu li għand wieħed midneb daħal jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lill-mulej: Ara, mulej nofs ġidi sa nagħtih lill-fuqra. U jekk jiena sraq xi ħaġa li xi ħadd b'rapporti folozz, irroddielu għal 4 darbiet iżjed. U qallu Ġesu: illum din id-dar ġieta s-salvazzjoni, għax ukoll bin Abraham u bin il-bniedem ġej fittex u jisalva lill-mitluf. Il-kelma tal-mulej tifħir tal-Evanġelju nitnatfu minnu. Għaliex taħsbu li l-Knisja tażel Vanġelu bħal dan illum fil-jum li fih nfakru l-konsagrazzjoni ta' dan it-tempju tal-katedral. Kieku jkollna niffilmjaw ix-xena li għadna kif smajna, jiena naħseb li m'għaddhomx iktar minn 30 sekonda. Domna ħafna iktar naqraw il-Vanġelu milli li kieku kellna naraw għas-seħħ qudiemna. Ma nafx innotajtux, imma l-Evanġelista jagħmilha ċar li kollox sar bil-ġiri, bil-ħeffa. Ġesu kien dieħel u kien għaddej mit-toroq ta' Ġerusalemm. Zakkew kif jisma' li Ġesu kien dieħel Ġerusalemm imur jiġri qudiemi din l-Evanġelu. Kif jitla fuq is-siġra biex ikun jista' jara l-Ġesu. Kif Ġesu jasal taħt is-siġra lil Zakkew jgħidu: Zakkew, Isa, ħaffef, inżel minn hemm. U l-Evanġelu jgħidilna Zakkew bla telf ta' żmien qabes minn fuq is-siġra niżel biex jiltaqa' ma' Ġesu. Daħal fid-dar, għamlu festa u x'ġara. Zakkew jinbidel mill-lejl għan-nar. Interessanti għax dan il-Vanġelu jurina x-xewqa kbira li Alla għandu li jiltaqa' mal-bniedem. U wkoll il-vojt kbir li għandna aħna, il-post wiesa, il-wisa kbira li għandna fil-qalb tagħna biex inkunu nistgħu nilqgħu lil Alla. U dan hu l-iskop tal-Knisja tal-Ġebel. Id-dar ta' Alla, l-iskop tagħha hu illi Alla jsir tad-dar.
Alla ħares id-dar ta' Alla tispiċċa bħala skop fija nfisha għax titlef il-funzjoni tagħha. Aħna niġu hawn fid-dar ta' Alla biex nieħdu lil Alla magħna d-dar. Id-dar ta' Alla qiegħda hemm biex Alla jsir tad-dar. Kif ġrat din l-istorja? Kif ġara dan kollu fil-ġraja li ħadna kif smajna fil-Vanġelu tal-lum? Ġesu jgħaddi minn Ġeriko minn mar Iżrael jaf fejni u jaf il-karatteristiċi ta' din il-belt. Tinsab madwar 200 metru taħt il-livell tal-baħar, immaġinaw. Nistgħu nimmaġinawha belt taħt il-livell tal-baħar. Allura fid-depressjoni kbira tal-wied tal-Ġordan, sħana s-sena kollha. Fix-xitwa qisek qiegħed hemmhekk fir-rebbija. Tant illi il-Lut kellhom it-tieni dar mhux għas-sajf bħalna imma x-xitwa. Għax ix-xitwa qalila ta' Ġerusalemm saħansitra tinżel il-borra Ġerusalemm issir timmitiga lilha nfisha timmitiga ruħha issir ħafna possibbli li tgħix fiha meta tinżel Ġeriko. Ġeriko mbeda minn Ġerusalemm biss 27 kilometru, nofsija karozza. Imma billi Ġerusalemm qiegħda l fuq madwar 800 metru l fuq mill-livell tal-baħar, allura l-ksieħ jaħkem waqt li Ġerusalemm, waqt li Ġeriko hija belt illi fija tista' tgħix komdu anke fix-xitwa. Dan xi fisser? Dan ifisser illi kienet il-belt illi fija sa minn dejjem tradizzjonalment il-belt tal-immoralità, il-belt tad-divertiment, il-belt illi fija kellu l-kwartieri tax-xitwa tiegħu ir-Re Erodi u qablu slaten oħra. Hija waħda mill-eqdem bliet li jeżistu fid-dinja il-belt ta' Ġeriko. U allura Ġesu jidħol Ġeriko, Ġesu ma jibżax mid-dnub, Ġesu ma jibżax mill-immoralità. Ġesu jfittex dak li hu mitluf, Ġesu jfittex għandna ġal mitlufa, noqogħdu ftit attenti għax kultant jien aħna jkollna l-idea illi Alla ma jiflaħx għal-midneb, Alla ma jistax għal-midneb, le bil-maqlub. Alla u l-midneb huma kalamita ta' xulxejn. Il-midneb qiegħed ifittex sens f'ħajtu u Alla qiegħed ifittex li għatih dan is-sens. Ħafna drabi mmorru bl-idea aħna li min jgħix fl-immoralità, min jgħix fid-dnub huwa komdu, kuntent u nibdew ngħidu dak sewwa, dik sewwa, dak qatt ma jiġilu xejn, dik l-oħra qatt ma jkollha problemi. Mu veru xejn. Hija sensazzjoni totalment żbaljata li aħna nġorru fina. Kultant forsi jaffrotti x-xewqa li nagħmlu bħal dak jew bħal dik. Imma mu veru xejn, il-midneb hu bniedem li m'għandux kwiet. M'għandux kwiet. Bħal Zakkew, m'għandux kwiet. Interessanti l-Vanġelu tal-lum ma xejdilna li Zakkew huwa mhux biss pubblikani imma kap tal-pubblikani. Pubblikani kienu nies li kienu jieħdu l-kuntratt mar-Rumani biex ikunu jistgħu jiġbru t-taxxa, kienu jirbħuh il-kuntratt min joffri l-iktar flus lir-Rumani. U la darba jkunu taw is-somma tal-flus imwiegħda lir-Rumani, l-bqija dak li kien jirnexxilhom jakkwistaw ekstra, dak kien ikun il-paga tagħhom. Allura immaġinaw dawn il-pubblikani x'kienu jagħmlu. Kif kienu jisolħu lill-familji li magħhom kienu jiltaqgħu illi tagħhom ridu jiġbru t-taxxi. Allura immaġinaw kif kienu jħarsu lejhom in-nies. Verament kienu meqjusin bħala midinbin pubbliċi, mhux biss dawn il-pubblikani kienu obbligati joffru sakrifiċċju lill-Allat għax kien mod ta' kif juru il-fedeltà tagħhom lejn l-Imperu Ruman. Allura kienu nies verament mhux biss imnizzin, skomunikati mill-komunità, imma diġà kundannati minn Alla f'din id-dinja fl-għajnejn tan-nies. U minkejja dan kollu dan il-pubblikan li kien il-kap tal-pubblikani, Zakkew, il-kelma Zakkew tfisser interessanti għax tfisser il-pur, l-innoċenti, il-kelma Zakkew. U dan il-pur, dan l-innoċenti ma kellux kwiet. Għax il-bniedem illi jipprova jitla l-fuq, jitla fuq is-siġra kemm il-darba nippruvaw nitelgħu il-fuq, nitelgħu fuq is-sellum tal-flus, nitelgħu fuq is-sellum tal-popolarità, nitelgħu fuq is-sellum tal-pjaċiri, tad-divertiment. Wieħed irid jara li minnu s-sellum tiegħu dalgħodu.
Dan il-bniedem li ma kellux kwiet, li prova jilħaq, prova jkun xi ħadd, prova jsib lilu nnifsu fil-flows, jispiċċa biex imur ifittex lil Ġesu. U fl-aħħar ifittex il-ferħ tiegħu, ifittex l-identità tiegħu, ifittex dak li tassew kellu bżonn fil-post fejn seta tassew isibu f'Ġesu. Ħafna drabi aħna nfittxu ħafna affarijiet li l-qalb tagħna tiddettalna, li l-qalb tagħna tixtieq, imma mhux fil-post fejn suppost insibu dak li qegħdin infittxu. U x'jagħmel Zakkew? Zakkew jitla' fuq is-siġra, jitla' l fuq għax kien qasir. Interessanti għax anki l-kelma li juża, l-aġġettiv li juża sal-Luqa biex jgħidilna kien qasir, mhux bil-fors kien qasir fiżikament, imma kien qasir miskejn f'moħħu f'qalbu. Bħal kull bniedem illi u xek minn għalih li ħajti jista' jagħmilha waħdu. U jarah Ġesu. Issa fis-siġra, interessanti għax sal-Luqa jgħidilna li ma kienet is-siġra. Hija siġra mimlija bil-weraq illi faċli ħafna titlef il-persuna li tkun fija. Faċli ħafna ma tarax minn hemm fuqha. Imma Ġesu jippikjah lil Zakkew, jinduna bih u mhux hekk biss imma jgħidlu bismu Zakkew, Zakkew. Kieku jkollna niġru ġirja mal-Vanġelu ta' Sal-Luqa, nindunaw li Ġesu jgħid bisimhom biss. Jew l-iktar tafu lil min? Lil mitinbejn, jgħidilhom bisimhom. Irid joħloq relazzjoni intima magħhom. Irid joħloq relazzjoni sabiħa magħhom. Irid joħloq relazzjoni sabiħa miegħek ma' kull wieħed u kull waħda minna. Għax il-kol kemm aħna għandna dnub tagħna, il-kol kemm aħna osra b'xi mod, il-kol kemm aħna għandna s-sellum tagħna li rridu nitelgħu miegħu, il-kol kemm aħna. U Zakkew b'ħeffa kbira jinżel. Illum irrid noqgħod għandek. Jinżel u jilqa' lil Ġesu. U jilqgħu flimkien mal-midinbin l-oħra. U Ġesu jidħol fid-dar. Dan hu l-iskop tal-katedral, dan hu l-iskop ta' kull knisja li Ġesu jidħol fid-dar. Li jkolli post tal-Ġesu fid-dar, mhux biss bħala santa, mhux biss kurċifiss jew il-kelma l-iskrittura, imma fuq kollox fil-qalb tiegħi, fil-qalb tiegħi. Ġesu jrid isir ħabib tiegħi. U x'jagħmel meta Zakkew jinduna li Ġesu tassew irid isir ħabib tiegħu, x'jiġri? Il-ħajja tiegħu tinqaleb ta' taħt fuq. U tista' tiġri lili, tista' tiġri lilek. Interessanti għaliex Sal-Luqa f'mument minnhom fl-aħħar tal-Vanġelu jgħidilna li Ġesu jgħid li f'din id-dar daħlet is-salvazzjoni. Zakkew qam, imma aktar milli qam, Zakkew ġie mqajjem minn Ġesu. U Ġesu qiegħed jistenna lilna, lil kull wieħed u lil kull waħda minna. Niftħulu l-bieb tad-dar tagħna biex iqajjimna lilna l-koll. Fejn inħossni mal-art jien? Bliema mod inħossni mal-art jien? Fejn nixtieq nitolbu jqajjimni lil Ġesu? Kif nixtieq nagħmillu wisa lil Ġesu f'qalbi? Biex inħallih ibiddilni, biex inħallih saħansitra ma ninkwetax iktar fuq dak li qabel kien jiddireġili ħajti. Immaġinaw x'bidla, x'konverżjoni. Zakkew qabel ħajtu kienet kollha orjentata, immotivata, ikkundizzjonata minn ħaġa waħda mill-flus. U meta sab lil Ġesu, dik l-iktar ħaġa li kienet għalih importanti, l-ankra tas-salvazzjoni, ma baqgħetx importanti. Saret inutli. U beda jqassam, beda jagħti. Ara taħsbu li kien kostrett li jagħti, assolutament le. Imma Zakkew dak li jagħmlu minn qalbu għaliex, għax fid-dar tiegħu, fil-qalb tiegħu daħlet is-salvazzjoni. Hekk jalla din il-festa tfakkarna li kull wieħed u kull waħda minna għandna mhux biss id-dritt imma dmejr li niċċelebraw fil-qalb tagħna l-anniversarju tal-Knisja tagħna, l-anniversarju tal-Katedral tagħna. Kull wieħed u kull waħda minna għandu dritt u dmejr li jiċċelebraħ f'qalbu, li jiċċelebraħ fil-familja tiegħu. Imbagħad dan il-ġebel jidher iktar sabiħ, dan il-ġebel ikollu iktar sens.
fil-wieqfa nistqarru dak li nemnu, jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnu. Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li jumeqju mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. Fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Aħna u nfakru llum il-jum tal-konsagrazzjoni ta' din il-Knisja ewlenija ta' djoċesi tagħna fejn l-isqof għandu l-katedra tiegħu. Nitolbu lil mulej li rid iwaqqaf il-Knisja tiegħu fuq is-sisien tal-Apostli u ngħidulu ftakar fil-Knisja tiegħek mulej. Ftakar fil-Knisja tiegħek mulej. Għall-Knisja f'Għawdex biex taħt it-tmexxija tal-isqof tagħna Anton tibqa' sħiħa fil-fidi u maquda fl-imħabba nitolbu. Ftakar fil-Knisja tiegħek mulej. Għal-mexxejja ta' pajjiżna sabiex iħarsu il-valuri nsara li sawru s-soċjetà tagħna nitolbu. Ftakar fil-Knisja tiegħek mulej. Għal-foqra u għal-kull min qiegħed ibati sabiex ikomplu jsibu fl-istituzzjonijiet tal-Knisja kenn u għajnuna nitolbu. Ftakar fil-Knisja tiegħek mulej. Għalina l-koll biex bħal ġebel ħaj tal-Knisja nimbnew f'tempju li jkun joġob lilek mulej nitolbu. Ftakar fil-Knisja tiegħek mulej. Ħares mulej lejn din il-familja tiegħek li San Pawlu San Luqa nislu bil-kelma tal-verità u għat-talb tagħhom ħeġġeġ bl-imħabba lilna l-koll li bil-grazzja tiegħek irċevejna l-fidi permezz tal-predikazzjoni tagħhom bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej, aħna u nfakru l-jum li fi ħoġbok timla din id-dar tiegħek bil-glorja u l-qdusija. Nitolbuk tagħmel li aħna stess inkunu offerta li dejjem toġbok bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nissu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Intajtna nibnulek dar li tidher fejn qatt ma tieqa fix-xerret il-grazzi fuq il-familja tiegħek fil-mixja tagħha lejk. U b'mod tal-għaġeb f'din id-dar tagħtina ħiel tax-xirka qaddisa tiegħek magħna li jisseħħ bik f'dan il-post ikkonsagrat għalik. Għax hawn inti tibni t-tempju tiegħek li hu aħna u tagħmel li l-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha tikber u timbena f'ġisem il-mulej sa ma narawha mitmuma fis-sliem bħala l-belt il-qaddisa Ġerusalem tas-sema. Għalhekk flimkien mal-kotra tal-qtajja qaddisa ninġabru fit-tempju glorjus tiegħek biex infaħruk, inberkuk, insebħuk u intennulek. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Oh.
Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew niftakru li Alla Missier, jew nitilqu fidejh l-istejjer tagħna, l-familji tagħna, il-persuna tagħna, dak li jippreokkupana, jew nafdaw fih u bil-kliem ta' Ġesu ngħidulu. Missier, missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltratek, ikun dak trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna drubitna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-demm. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnuk u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, tħarix lejn tnubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Issa ngħid kelma waħda,
u ruħi tkun infejqa. nitolbu. Għati mulej lill-poplu qaddis tiegħek il-frott u lena tal-barka mis-sema biex iħoss il-ġid spiritwali tal-qima li joffrilek bis-servizz tiegħu fil-festa tal-lum bi Kristu Sidna. Amen. Fid-dawl ta' dak il qasammana l-isqof dal-għodu f'din il-festa tad-dedikazzjoni ta' dan il-katedral nawguraw li xulxin il-festa tajba. Jalla kull darba li niġu hawnhekk fid-dar ta' Alla, nieħdu lil Alla fid-dar tagħna. U dan nagħmluh b'impenn u impenn missjonarju. Din il-ġimgħa għada jtnejn nibdew il-katekizmu għal-familji, għat-tfal tal-parroċċa tagħna, żommu din il-ħidma ta' evanġelizzazzjoni fit-talb tagħkom. Għada fil-għaxija wkoll terġa' tibda tiltaqa'
il-komunità ewkaristika. Nagħmel appell mhux biss lil dawk li kienu jieħdu sem imma oħrajn ġodda jingħaqdu magħna sabiex il-fidi tagħna tisbieħ u tikber. Fil-buletti li waslilkom id-dar issibu l-programm kollu tal-ħidma tal-parroċċa matul din il-ġimgħa. Nhar il-ħamis fis-7 ta' filgħaxija nistedinkom għal adorazzjoni b'talb għall missjonarji ġala darba l-ħadd li ġej hija il-ġurnata missjonarja. Il-mulej magħkom. Iberikkom. Nitolbu l-barka ta' Alla. Alla sit is-sema u l-art li ġabarkom hawn illum għall konsagrazzjoni ta' dan it-tempju ikattar fuqkom il-barka tiegħu. U li fibnu rid jiġbor ġemma waħda lil uliedu li kienu xterdu, jagħmilkom tempju tiegħu u amara tal-Ispirtu Santu. Teħilsu minn dnubietkom biex Alla jammar fikom u tiksbu l-wirt tal-għena ta' dejjem flimkien mal-qaddisin kollha fis-sema. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.